Min jaf kemm ta' kuljum nirċivu materjal kummerċjali pubbliċitarju fil-posta li ftit li xejn nagħtu kasu u nispiċċaw narmuh. Materjal magħruf b'mod popolari bħala junk mail. Naturalment, dan il-materjal ifisser żieda qawwija fl-iskart li mhux dejjem ikun riċiklat kif suppost. Bilan li l-kwistjoni tal-junk mail tkun indirizzata, il-Ministru għall-Ambjent Leo Brincat nieda konsultazzjoni dwar materjal kummerċjali pubbliċitarju li nirċievu fid-djar tagħna mingħajr mitlub. Il-Ministru qal li din il-kwistjoni hemm bżonn li tkun indirizzata u dan billi jinstab bilanċ. Imma aħna dejna tkun ir-responsabbiltà min-naħa tal-Gvern li naqbdu mmexxu mill-rajna mingħajr ma npoġġu kollox fil-miżien. X'iridu npoġġu fil-miżien? Minnaħa il-tħassib u anki d-dwejja li kollhom in-nies bil-ħafna posta li jirċievu ħafna drabi ma biss kunu talbu għaliha. Ma minnaħa l-oħra, billi ovvjament il-posta ħafna drabi hija materjal stampat, aħna ma rridux nagħmlu xejn li jista' b'xi mod ieħor ikollu impatt negattiv fuq is-settur ekonomiku, speċjalment fejn jidħlu fin-nofs impjiegi ta' ħaddiema Maltin u industrija Maltin, kemm fil-manifattura u anke fis-servizzi. Għat-tnedija ta' din il-konsultazzjoni kien hemm preżenti diversi entitajiet u msieħba soċjali, fosthom il-Kamra tal-Kummerċ u l-GRTU li esprimew sodisfazzjon għal-pass li ħal-Gvern. Nilqawha b'mod pożittiv żgur, konsultazzjoni dejjem hija tajba, wieħed irid jara sa fejn ħanaslu ovvjament illum qegħdin fit-tnedija għadna fil-bidu, irridu naraw issa nagħmlu anke aħna konsultazzjoni interna mal-operaturi tagħna. Issa fil-fatt aħna maħniex kontra li jsir dar-advertising u hekk, imma ovvjament l-impatt li ġeneraw dawn l-affarijiet irridu nsibuhom soluzzjoni. Il-Ministru Leo Brincat appella lil pubbliku biex jieħu sem fil-proċess ta' konsultazzjoni. Dan billi jibgħat l-idejat tiegħu fuq consultations.msdes@gov.mt.